Soqfa kundannati, ilma jqattar u kmamar tal-banju imkisrin. Dawn huma ftit biss mill-kundizzjonijiet ħżiena li qed jgħixu fihom il-pazjenti tal-Isptar Monte Carmeli. Dan hekk kif investigazzjoni li jagħmel Net News waslet biex ksibna ritratti esklusivi tal-istat li qed jgħixu fih dawn il-pazjenti. B'sodod ma' ġenb xulxin bla ebda privatezza u bil-kmamar tal-banju saħansitra bil-madum u ħġieġ imkisser. L-ewwel reazzjoni tagħna kif għexna dan l-ambjent kienet dik ta' xena minn sptar tat-tieni gwerra dinjija. Huwa inuman l-istat li qed jgħixu fih dawn il-pazjenti, pazjenti li tant għandhom bżonn għajnuna. Madankollu l-pazjenti jgħixu f'kundizzjonijiet tal-biki, bl-ilma jqattar u pajpijiet bl-ilma ħireġ minnhom. Din mhux l-ewwel darba li Net News irrapporta dwar l-istat diżastruż li jinsab fih l-Isptar Monte Carmeli. F'Novembru li għadda, Net News irrapporta li ċedew xi soqfa f'dan l-isptar. Dan wassal biex pazjenti litteralment bdew jgħixu f'sala li għandha s-soqfa li qed iċedu u bit-trab ma' kullimkien. Dan apparti li fl-aħħar ġimgħat fl-Isptar Monte Carmeli miet pazjent kawża tal-Leġġjonella. Il-pazjent kellu 50 sena u miet wara li kien infettat bil-Leġġjonella mis-sistema tal-ilma tal-isptar. Persuni li tkellimna magħhom qalulna li jar minn hekk is-sitwazzjoni fl-isptar hija diżastruża għaliex l-ebda persuna mitieħu responsabbiltà b'ħatrit fl-amministrazzjoni ta' persuni mingħajr esperjenza f'dan il-qasam. Bl-aħħar ħatra tkun dik tas-Sindku Laburista ta' Santa Venera Stephen Sultana bħala kap eżekuttiv tal-isptar.